Fil-klinika ta' matul il-jum tar-Residenza San Vincenz de Paul ġiet inawgurata klinika ġdida u servizz ġdid għal mart inflammatorju tal-imsaren u tal-istonku, propju fil-jum li qajjem għarfien dwar dan il-mart gastroenteroloġiku. F'konferenza tal-aħbarijiet intqal kif il-kolitja u l-Crohn's huma kundizzjonijiet li jaffettwaw il-kwalità tal-ħajja. Barra minn hekk dan l-iżvilupp iġonġi ma' żvilupp ġdid li jinsab fi stadju avvanzat li huwa l-unit tal-endoskopija state of the art b'kunċetti ġodda. Il-kap eżekuttiv tar-Residenza Dr. Josjen Kutajjar qalet li l-fuq minn 8,000 pazjent għamlu użu minn dan iċ-ċentru, xhieda tal-bżonn li hemm għalih. U appropju għalhekk li ċ-ċentru rażjieda ta' 8 kliniċi ġodda. Il-Ministru għall-Anzjanità Attiva ġewwa Tjenna Bela spjega dan l-investiment aktar fid-dettall. Ħanifukaw fuq pazjenti anzjani li jibatu b'dawn il-kondizzjonijiet, dan huwa l-ewwel pass ta' żvilupp f'dan il-qasam, f'dan is-settur importanti. Illum stess rajna l-iżvilupp li qed nagħmlu fuq l-infrastruttura biex inħejju għal ċentru ta' endoskopija li ħajkun jikkomplementa lil din il-klinika. Min-naħa tiegħu il-Professur Pierre Ellul li jmexxi l-klinika tkellem magħna kif dan l-investiment se jkompli tejjeb il-ħajja tal-pazjenti. Ovvjament inkunu qed intuħ l-aħjar kura possibbli dak il-ħin. Maħniex biss it-tobba li qegħdin nagħtu dan il-pakkeġġ għax magħna wkoll ħajkun hawn ukoll l-esperts ta' dietitians fejn bl-esperjenza tagħhom ovvjament jgħinu fil-kura ta' dal-pazjenti. L-infermiera Silvia Spiteri semmit ukoll l-impenn li qed isir sabiex din il-klinika tkun waħda ta' standard għoli. Estendejna ħafna il-servizzi tal-outpatients u qegħdin ikopru kull speċjalizzazzjoni fejn hija l-kura tal-anzjani qiegħda dejjem titjieb.